F'Ġunju li għadda l-impjiegi full-time żdiedu b'5.9% meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena li għaddiet. Iż-żieda kienet kważi l-istess għall-irġiel u għan-nisa b'5.9% għall-irġiel u 5.8% għan-nisa. Dan jirriżulta minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO li nħadmu fuq data provduta mill-Jobs Plus. L-ikbar żidiet fl-att ta' impjiegi full-time kienu reġistrati fis-servizzi relatati mal-akkomodazzjoni u l-ikel u f'attivitajiet amministrattivi u ta' servizz. L-impjiegi full-time reġistrati fis-settur privat żdiedu bi ftit aktar minn 13,900 persuna biex qarbu l-200,600 ruħ f'Ġunju. Fl-istess waqt l-impjiegi full-time fis-settur pubbliku żdiedu bi 72 persuna biex laħqu ftit iżjed minn 51,100. Minn dawn in-numru ta' dawk irreġistrati bħala impjegati żdied bi kważi 13,300 meta mqabbel ma' Ġunju tal-2021. In-numru ta' persuni reġistrati bħala li jaħdmu full-time għal rashom żdied b'706. Intant l-impjiegi part-time reġistrati f'Ġunju 2022 żdiedu b'9.1% meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Is-setturi li kontribwew għal din iż-żieda fl-impjiegi part-time kienu l-attivitajiet professjonali, xjentifiċi u tekniċi, segwiti mis-settur tat-trasport u l-ħażna.